3 ta' Ġunju 2004, il-ħin it-3:30 ta' wara nofsinhar. Triq Ramon Perellos f'San Pawl il-Baħar tinbedel f'xena ta' post li bħalli kieku ntlaqtet minn terremot. Blok ta' bini ta' appartamenti jiġġarraf. F'wieħed mill-appartamenti kienu joqogħdu l-koppja Tony Camilleri, il-kantant magħruf bħala l-Bajzo, u martu Kate. Dak il-ħin fl-appartament kien hemm il-mara. Issalva b'miraklu. I didn't know what had happened because I was just going to go on the roof to get the washing in. Then the door flew up and there was a smash. Tiddeskrivi x-xena ma li fetħet għajnejha. No, I just saw a lot of police and ambulance and I was thinking it was going to go down. L-ewwel rapporti kienu jgħidu li kien hemm persuni maqbuda taħt it-tifrik. Dakinhar l-ewwel ma wasal fuq il-post kien it-tabib Jonathan Joslin mit-taqsima tal-emerġenza. Fil-fatt l-ewwel xeni kienu ta' pandemonju, ħafna nies li ġa madwar il-post, kulħadd jipprova jgħin, niftakar nies li kienu solar. Kważi 10 sigħat wara li ġarra fil-bini inħarġu l-katavri ta' żewġ nisa. Maria Dolores Zarb ta' 60 sena u Nadezhda Vavilova, tfajla Russa ta' 24 sena. Fuq il-post peress din mill-ewwel kienet ċara li ħadd tkun operazzjoni li ħadd tieħu ċertu ammont ta' ħin, issettjajna dik li hemm magħrufa bħala Advanced Medical Post. Ħajjet Kate inbidel mill-lejl għan-nar u dak li ġara 7 snin ilu ma tistax tinsih. Illum il-ġurnata fit-triq Ramon Perellos baqa' biss il-ferita ta' din it-traċedja. Kif tgħidilna Kate minn dakinhar il-hawn għadha qatt m'għaddiet minn din it-triq u qatt mi se tgħaddi.